Fi stqarrija l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal skont informazzjoni amministrattiva miġbur minn Transport Malta, l-att ta' karozzi reġistrati sa' Diċembru issa tela l-aktar minn 385,000. Minn dawn madwar 78% tal-vetturi huma karozzi tal-passiġġieri, madwar 14% huma vetturi kummerċjali, aktar minn 7% huma muturi, filwaqt li karozzi tal-linja u minibuses ammontaw għal anqas minn 1%. L-NSO jgħid li bejn Otturbu u Diċembru n-numru ta' vetturi reġistrati fuq medja żdiedu bi 30 kuljum. L-istatistika turi wkoll li bejn Otturbu u Diċembru tal-2018 il-vetturi liċenzjati ġodda ammontaw għal aktar minn 6,300 vettura. Il-maġġoranza ta' dawn kienu karozzi tal-passiġġieri bl-ammont tagħhom jitla l-74%. Min-naħa l-oħra l-muturi ġodda ammontaw għal 11%. L-istatistika turi li f'dan il-perjodu vetturi b'liċenzja ġdida ammontaw għal aktar minn 2,700 vettura, filwaqt li liċenzji ġodda tal-vetturi użati ammontaw għal madwar 3,600. Fl-istess perjodu madwar 7,500 vettura tneħħew mit-toroq, minn dawn madwar 36% reġgħu tpoġġew għal bejħ, 31% ġew skrepjati, filwaqt li madwar 30% tal-vetturi ġew iggaraxxjati. Sa Diċembru mill-karozzi kollha rreġistrati aktar minn 231,500 jew ftit aktar minn 60% kellhom magna li taħdem bil-petrol, min-naħa l-oħra kważi 150,000 vettura kienu jaħdmu bid-diesel. Il-vetturi li jaħdmu bl-elettriku u hybrid ammontaw għal madwar 2,300. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.